Għalkemm diversi għaddiet professjonisti u NGOs urew it-ħassib tagħhom dwar l-abbozza liġi li ser jinnormalizza l-użu tal-kannabis f'Malta u jiskarta l-kollox l-interess tal-ġid komuni, il-Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela qed jagħmel minn kollox sabiex jillegalizza l-użu tal-kannabis f'pajjiżna. Fil-fatt bħala formalità issa jonqosha biss it-tielet qari u d-daqqa ta' pinna tal-President. Is-sibt filgħodu Net News żar it-toroq tal-Belt Valletta u staqsa lil diversi persuni x'jaħsbu dwar din il-liġi. Minnhom stqarrew li huma kontra l-legalizzazzjoni tal-kannabis f'Malta. X'taħsbu dwar il-liġi tal-kannabis? Ma naqbel magħha xejn. Speċjalment għal dawk iż-żgħażagħ li joħduha diġà u mhux legali jaħseb wara. Kummiedja naħsebu. Ħaġa tajba mhijiex. Droga hija. Fimt? Ma xejn. Tinsemmu li droga. Ma naqbel magħha xejn. Għax inti jew ħadd beħt iż-żgħażagħ mid-droga. Jo, ħadd jidilhom ħodwa. Ma nagħx naqbel ma' ħajn. Ma naqblu xu. Ma naqbel xejn, żiro. Jien ma naqbilx magħha totalment. Totalment jiena li fil-futur qed nara din li ħad tkun ħsara kbira. Ma naqbilx magħha. Jiddispjaċini iktar qed narahom qed tihom jishom ir-riħ. Naqbel magħha. At the moment I wouldn't legalize it for recreational use. Ma naqbilx magħha. Ma naqbilx magħha. Assolutament. Tajba hu. No, ma naqbilx magħha jiena. Jeħtieġ li tinbidel aħna n-natfal u rridu nibżgħu għalihom u għall-pajjiż ukoll. Jien ma naqbiż li tkun daqshekk faċli li available taqbad titmur tisri u tpejji qabel Malti. Għalija falsa. Nies oħrajn li tkellmu magħna esprimew it-ħassib tagħhom dwar il-fatt li jekk tgħaddi din il-liġi, għaż-żgħażagħ kollox ser isir qisu xejn mhu xejn. U dan bla dubju ser iħall impatt negattiv kbir fuq is-soċjetà tagħna, speċjalment fost it-tfal l-adolexxenti u l-aktar vulnerabbli. Kids don't know the dangers of it and it has huge effects on children if they start smoking early and later in life they have mental big problems. Yeah. Mental problems. So maybe that needs to be explored. Jina li għat jati eżempju ħażin ikbir. Għat jinkolla ġisċej li z-zazab biex droga. Dik liġi kontra l-bnedmin se jgħaddu. Ma nistax nifhem jien dejjem membri parlamentari, speċjalment in-naħa ta' gvern, jekk għandhom it-tfal, kif ħajfu ta' favurija. U nispera li l-President ma jifhemhax. Dinna potijiet u affarijiet u għoddaw jitilgħu u jaħdu li kannabis ma jġennux. Kont iċ-ċentru, kont ma' żgħażagħ, kont ma' tfal, ma' droga qatt ma naqbel. Intant bħalissa għaddejja petizzjoni online fuq il-website tal-Parlament fejn il-pubbliku jista' jiffirma sabiex il-Parlament jemenda l-abbozz tal-liġi li qed jinbotta l-Gvern biex jillegalizza l-kannabis.